Raġel mill-Pietà li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-Qorti ġie akkużat li kkaġuna Tbatija Psikoloġika lill-eks Sieħba tiegħu. L-imputat ta' 36 sena allegatament għeddet lill-eks Sieħba tiegħu b'mod verbali u permezz ta' messaġġi fuq siti soċjali. Waġġi mixli wkoll li fit-28 Ottubru allegatament kiser il-paċi PUBBLIKA u nsulenta jew għeddet lill-eks Sieħba tiegħu. Il-Maġistrat ċaħdet it-talba għall-ħelsien mill-arrest. Raġel ta' 36 sena mill-Maċedonja tressaq il-Qorti b'akkużi ta' vjolenza domestika. Meta ġie mistoqsi dwar ir-rappreżentanza legali tiegħu mill-Maġistrat tal-Assa Dr. Mikallef Stafraġ, l-imputat beda jargumenta b'mod verbali mal-Maġistrat u għamel mossi mhux xierqa fl-awla tal-Qorti. Xogħol Dragan li jgħix ir-Rabat Għawdex ġie mixli li kkawża Tbatija Psikoloġika lill-eks Sieħba tiegħu billi allegatament qeddidha b'mod verbali u fuq siti soċjali u kien ta' fastidju kontinwu għaliha. Il-Pulizija talbet il-protezzjoni għall-vittma u tfal li għandha mal-imputat. Is-seduta ġiet posposta l-ġurnata oħra minħabba l-imġiba mhux xierqa tal-akkużat li għaliha ġie multat €500.